L-eks-Ministru Laburista Konrad Mizzi tilef 3 libelli li huwa stess kien fetaħ kontra l-eks-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenech Adami u l-eks-Ministru Nazzjonalista George Pullicino brabta ma' tbabbis fl-smart meters. L-allegazzjonijiet implikaw lil Konrad Mizzi ma' ex-uffiċjal tal-Malta fl-involviment ma' racket tal-ismart meters. L-eks-Ministru Konrad Mizzi ħassu malafamanti fuq kummenti dwar il-korruzzjoni li kienet għaddejja. Fis-sentenza tiegħu, il-Maġistrat Victor Axiaq qal li l-kummenti tal-esponenti tal-Partit Nazzjonalista ma kinux malafamanti u għalhekk ma laqqax it-talba li ppreżenta Konrad Mizzi biex jingħata danni minħabba li jismu tħammeġ għal xejn. Il-każ kien idur madwar Louis Attar, persuna qrib il-Ministru Mizzi u li allegatament kien parti mit-tim tal-kampanja tiegħu li kien impjegat ukoll fid-Dipartiment tal-Kontijiet tal-Malta. Dan kien instab ħati ta' seq tal-elettriku u ġie kkundannat 14-il xahar ħabs sospiżi għal 28 xahar. Huwa kien deskritt bħala l-ispjun tal-Ministru Mizzi, jew aħjar il-widna fl-Malta u li kien ġie proċessat kriminalment minħabba l-involviment tiegħu fir-racket tal-ismart meters. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Simon il-Liberat l-Żagħżugħ Karkariż ta' 23 sena Leon Borg minn kull akkuża miġuba kontrih minħabba nuqqas ta' provi brabta ma' inċident li seħħ fi triq il-Wied Birkirkara. L-inċident li seħħ fl-ewwel ta' Ottubru 2016 involva sewwieq ta' karozza BMW li daħal fuq mara li kienet wieqfa bil-karozza bil-konsegwenza li l-vittma sofri ċirġieħ f'dara filwaqt li s-sewwieq ħarab b'veloċità qawwija minn fuq il-post. Kemm il-vittma Janika Marillini kif ukoll persuni oħra li xedu fil-kawża u li kienu preżenti waqt l-inċident ma setgħux jarfu b'ċertezza li s-sewwieq tal-BMW involut f'dan l-inċident kien l-akkużat. Borg kien mixli fost l-oħrajn li kkaġuna ħsara fil-karozza li saq b'maniera perikoluża bla liċenzja tas-sewqan u polza tas-sigurtà u li fost l-oħrajn babas fil-pjanċi ta' reġistrazzjoni. Kien qed jiġi mixli wkoll li ta' informazzjoni skorretta lill-pulizija dwar l-identità tiegħu. Il-qorti qiset il-provi miġbura u minkejja l-kontenut tal-Full Road Traffic Accident Report mal-affidavit tal-uffiċjal tal-Pulizija li investiga l-każ, hija qalet li mhijiex konvinta li kien propju l-imputat li kien is-sewwieq tal-vettura in kwistjoni fil-ħin li seħħ dan l-inċident. Għal dawn ir-raġunijiet, il-qorti liberat lil Leon Borg minn kull akkuża u ħtija.